Tikkonsidra fid-diskussjonijiet li jista' jkollok mal-unions tal-għalliema li t-tilqim tal-istudenti u l-għalliema ikun obbligatorju jew li jattendu l-iskejjel biss dawk l-istudenti tfal u għalliema li jkunu diġà mlaqmin? Ħanajlek il-verità qatt ma kienet parti mid-diskussjoni xi ħaġa simili kif diġà tkellimt aktar qabel. Għandek rata għolja ħafna ta' adulti li qegħdin jersqu l-vaċċinazzjoni tajb qed jgħid li l-vaċċinazzjoni meta il-vaċċin daħal ġo pajjiżna l-edukaturi ngħataw aċċess b'mod tista' tgħid effikaċi ħafna għall-istess vaċċin u allura naħseb illi r-realtà hija waħda ċara illi n-numri ġo l-iskejjel tagħna tal-edukaturi u anke ta' studenti issa illi qegħdin jieħdu il-tilqima huwa wieħed elevat ħafna. U allura ovvjament dik tagħti serħan il-moħħ u mbagħad għandek ukoll is-sistema edukattiva tagħna li tibda minn anke tfal ta' età ħafna aktar tenera minn dawk illi bdew diġà jikkwalifikaw biex jieħdu l-vaċċin. U allura rridu nieħdu anke dik il-biċċa tax-xogħol in konsiderazzjoni. Però le mhux qed nara illi tkun obbligatorja.